Il-kitbiet ta' Clara Zoppardi kemm il-darba ħadu l-ħajja fuq il-palk bidrammi bħall-interdett taħt is-sodda, in-nisa Maltin jafu kif u Tebut Isfar. Claire iltaqet magħna sabiex tiddiskuti tluħu l-inżul tal-kitba għat-teatru. Hija ħaġa li taffaxxinani li meta l-udjenza tkun fl-awla, fis-sala, fit-teatru, nħoss il-vibrazzjonijiet tagħha, l-emozzjonijiet tal-udjenza. U naħseb li din tinħass iktar meta dram ikun bil-Malti. Għaliex huwa hija l-lingwa tagħhom, qed jifhmuha mill-ewwel. M'għandhomx bżonn jaħsbu żejjed dwar l-lingwa ta' ħadd ieħor. Bdejt nikteb it-teatru meta id-direttriċi Marcel Teuma avviċinatni biex nikbu xi ħaġa li dwarha ma tantx inkitbet. U dan it-topic kien l-interdett. U fil-fatt l-ewwel dram tiegħi jismu l-interdett taħt is-sodda li tella fil-Kavallier San Ġagbu. Propjament jiena ktibt żewġ monologi. Jiġifieri kelli il-monologu ta' Mimi. Mimi hija t-tfajla attivista fil-Partit Laburista li mietet bejn l-1961 u l-1968 u kienet interdettjata u allura meta mietet ma tiħdiġ bis-sagrament. U anka ġiet midfuna f'dik li l-laburisti jsejħula l-miżbla. Jiġifieri fil-parti tal-addolorata li mhix ikkonsagrata. U mela hemm din it-tfajla għadha żgħira attivista li mietet u ma sabitx is-serħan, sewa r-ruħ tagħha tibqa' tiġġerra fiċ-ċimiterju. U dak kien l-ewwel monologu li ktibt. Imbagħad fl-istess dram ktibt ukoll il-monologu tad-deffien. Dan huwa xogħlu li jitfen, jaħdem l-addolorata. Dan il-monologu kien il-parti umoristika ta' dram għaliex dan il-ħin kollu jgħid iċ-ċajt u fuq mimmit u fuq minnu mitfunem u kemm ilhom mhux nafinu dan. Imma fl-istess ħin għaddejja l-ħin kollu din il-kwistjoni, daw il-kummenti dwar din il-kwistjoni politiko-reliġjuża. Hemm mbagħad bqajt naħdem ħafna ma' Marcel Teuma fil-fatt, kważi drammi tiegħi kollha iddiriġiethom hi. Kelli dram mbagħad ftit ta' snin wara li ġi produced mill-Fondazzjoni Avventura, kien jismu In-nisa Maltin jafu kif. U dan id-dram, totalment differenti mill-interdett taħt is-sodda, kien ilaqqa 6 nisa ma' xulxin li kollha wildu tarbija fl-istess żmien, kienu kollha fl-istess labor ward u sena wara jisibu l-xulxin fuq Facebook u jaraw speċi ta' kif kienet din is-sena bl-ewwel tarbija tagħhom u x'qed jagħmlu. Wara dik kelli proġett interessanti ħafna li kien jismu Pretty Lisa. U hawnhekk dan il-proġett ukoll kien ibbażat fuq monologi differenti imnebħin minn nisa li huma violentati jew imsawta u li jkunu li jħarbu mid-dar, li jitilqu mid-dar u jsibu refuġju fix-shelter. Jiena ma kontx il-persuna li intervistajt lil daw in-nisa, imma mill-intervisti tan-nisa li ġew għandi imbagħad ktibt monologi differenti. Ittellat il-Manuel dan id-dram kien kommoventi immens, kien hemm ħafna fl-aħħar ħafna survivors li qamu jitkellmu u ħafna wkoll vittmi li qamu jgħidu saħansitra l-esperjenza tagħhom, ġifieri kien dram differenti mis-soltu. U l-aħħar dram li ktibt li wkoll iddiriġitu Marcel Teuma kien Tebut Isfar. Din id-darba mort fuq temi differenti milli kont ktibt qabel. Tkellimt l-iktar fuq l-ambjent, jew ħanajtek fuq il-poter ta' ftit familji sinjuri, fuq l-buljar ta' nies bil-poter fidejhom, sewa bil-flus fidejhom, fuq in-nies li m'għandhom xejn.
U fil-fatt tħalt anka ħafna fit-tema tal-ġentrifikazzjoni tal-Belt Valletta, il-fatt li l-Belt Valletta m'għadix tagħna l-koll, imma saret tal-ftit, saret kollha boutique hotels, saret kollha ristoranti li jiswew ħafna flus, u il-Beltin jew ħanajdek aħna stess il-Maltin minn dil-belt x'fadlilna toroq, il-Ring Road, u insomma dan id-dram kien jitratta temi bħal dawn. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.